il-miżura hija pożittiva ħafna. L-unet ħalliet il-vouchers l-oħrajn ħallew impatt ħafna fuq l-ekonomija, speċjalment fit-turizmu u anke ftit fir-retail ukoll. U għal dis-sena, ovvjament il-qajni iktar, għax fejn il-Prim Ministru ħabbar u il-Ministru tal-Finanzi ħabbar 60 euro ħajjem ittefqu fil-ristoranti u fil-accommodation u 40 euro ħajjem ittefqu fil-retail u fil-servizzi. U aħna dak għas il-bilanċ ġi bilanċ tajjeb u nilqawa ħafna. Aħna il-qanija tajjeb tal-wage supplement kienet waħda mill-proposti tagħna fil-budget proposals, dika ġiet konfermata u ovvjament dik ħallit impatt kbir, salvajna ħafna impjiegi u anke ħafna negozju. Aħna l-Prim Ministru qed nappellawlu biex jestendi iktar minn Marzu kważi u qal li ħajsir xi studju. Ovvjament qed ngħidu aħna biex issir iktar għall-aħħar tas-sena biex ikun hemm iktar serħan tal-moħħ. U dik tal-vett hija ħaġa importanti wkoll. Aħna l-iktar li nisku bħala Kamra tan-Negozju tal-Rimedji il-burokrazija rridu nilbuha. U di waħda milli qed teleb il-burokrazija. Inti bej it-threshold minn 20,000 għal 30,000 għandek faxxa kbira eluf ta' negozji li ma jidħlux f'dik il-faxxa. U allura dik neħħilhom il-burokrazija li rridu jqogħdu jimlew il-formuli tinsix li kull formula li tittimla tal-vett minnu self-employed irid imur għand xi ħadd biex jimli jilu dak ix-xaħat irid jieħu l-flus, ġifieri aħna dik il-burokrazija u naqqas ta' spejjeż aħna nilqgħu ħafna.